Kważi sena mill-ftuħ ta' Diabetic Foot Ward fl-Isptar Mater Dei, sal-aħħar ta' Ottubru il-professjonisti f'din is-sala raw u kuraw xejn inqas minn 489 pazjent li qattaw medja ta' 10 tiem rikoverati fiha. Pazjent li jidħol f'din is-sala jiġi eżaminat minn speċjalisti fuq isma diversi li jagħtuh informazzjoni, gwida u għajnuna ta' kif għandu jieħu ħsieb saqajh. Ħafna minn dawn il-pazjenti jiġu bżonn amputazzjonijiet minuri, hekk kif dawk maġġuri naqsu drastikament tul is-snin. Iżda l-appell dejjem jibqa' biex dak li jkun jippreveni dan milli jseħħ, għaliex kif jgħid il-Malti bniedem avżat f'nofsu armat, u għalhekk din is-sala hija impenjata li twassal messaġġi ta' edukazzjoni u għarfien lill-pubbliku. Il-konsulent David Coppini tkellem dwar in-neuropathy, kondizzjoni li hija komuni fost pazjenti bid-diabete, meta dawn jitilfu is-sens tal-ħass. Per eżempju tirfex xi pin li tista' laqqas tinduna u dik iġġib imbagħad il-ferita u tista' tiġi infettata u jkunu jinqalgħu problemi kbar. Il-podjatra Omar Xkembri appella biex dawn kollha bid-diabete jirikorru għas-servizzi ta' podjatrija fiċ-ċentri tas-saħħa jew għand it-tabib tagħhom mill-inqas darba fis-sena. Dan biex wieħed jilqa' l-effetti tad-diabete qabel ma jkun tard wisq. Dawn minħabba n-neuropati ma jkunux qed iħossu, allura once tiftaħ il-ferita imbagħad jibdew ġej komplikazzjonijiet. Aħna qegħdin hemm barra fil-primary health, ġifieri qed ngħidlek f'kull ċentru tas-saħħa biex kemm jista' jkun nipprevjenu mill-pazjenti jasaqlu hawnhekk lejn l-isptar. F'Maltu għastmat li l-persuni diabetiċi jammontaw għal 40,000. Numru l-mistenni saħansitra jiżdied l-aktar minħabba l-problema tal-obeżità u għax in-nies qed jgħixu iżjed fit-tul. L-iktar ħaġa importanti li l-pazjent ikun jaf li qed isofri minn neuropathy għax kultant peress li meta ma tħoss ma tkunx taf. Imbagħad jinqalgħu l-komplikazzjoni, ġifieri l-pazjent il-fatt li jkun jaf li jien għandi problema li ma nħoss sewwa, nistgħu nipprevenu dawn il-complications.